Fis-sajf, fil-qalba tal-Forti Sant'Irmu, għaddaq kontemporanju ta' Zzambit, laqda inizjamed ittella l-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta. It-tim tagħna ltaqa' ma' Jan Paul Borch, l-amministratur ta' Inizjamed, sabiex jaqsam magħna xi riflessjonijiet dwar dan il-festival. Il-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta beda fl-2006. Dak iż-żmien kienet inizjattiva ta' Maria Gregganado u Adrian Grima u prattikament beda bħala spazju għal poeti differenti ħafna minnhom mill-letteraturi żgħar biex jiltaqgħu flimkien u jitraduċu lil xulxin u għalhekk jiddakru minn xulxin u jiddialogaw bejniethom. Bħala Mediterran, il-Mediterran għalina huwa l-ispazju li fih niltaqgħu mal-festival jilqa' fiħdanu poeti li jmorru lil il-Mediterran saħansitra sa kontinenti bħal Sud Amerika. Il-festival prattikament huwa ċelebrazzjoni ta' ġimgħa sħiħa. Matul il-ġimgħa jkollna intervisti, niltaqgħu flimkien, il-famuż palk ħieles fejn kulħadd jista' jiltaqa' mal-awturi u anke jaqra xi xogħlijiet tiegħu u anke jsiru kollaborazzjonijiet ma' qdiet oħra, pereżempju s-sena l-oħra kollaborajna ma' Ħela u l-proġett tagħhom raħal il-letteratura. L-iljieli tal-festival l-aħħar jumejn prattikament huwa qari ta' poeżija, traduzzjoni ta' poeżija, mużika u films. Huwa wkoll mod kif aħna nissoċjalizzaw flimkien niddialogaw u huwa mod kif nieħdu pjaċir flimkien taħt sema Mediterranja bil-letteratura fl-isfond tagħna. L-ewwel l-awturi ma jintażlux wara sejħa pubblika imma permezz ta' invit minna l-organizzaturi. Il-festival huwa tlaqqih ta' awturi, allura ovvjament l-awturi jridu jkunu lesti li jaħdmu f'tim u jaħdmu u jiddialogaw ma' awturi oħra. Ovvjament l-iktar ħaġa importanti għalina meta qed nissiednu awturi hija l-kwalità tax-xogħol tagħhom. Dik mhijiex negozjabbli u dak dejjem naraw li jkun tal-ogħla livell. Fil-fatt jiġu ħafna magħna nissiednu ħafna awturi li rebħu premji letterarji differenti. Bħala profili pereżempju kellna l-awturi bħal Abdul Razak Gurnah li dis-sena rebaħ il-Premju Nobel tal-Letteratura u awturi oħra bħal ngħidu aħna Gajat Al-Madun li s-sena l-oħra kien fostna li huwa Palestinjan Sirjan u kellu poeżija li kienet fost l-aktar tradotta fil-Ġermanja, drammaturgi bħal Inwa Elims u anke awturi bħal Hisham Matal li rebaħ il-Premju Pulitzer. Dawn ħafna minnhom ukoll ikunu imsemmija għal-ġlieda tagħhom għad-drittijiet umani, pereżempju għadni kif semmejt il-Hisham Matal, dan huwa persuna li kiteb ħafna minħabba li missieru sparixxa fi żmien ir-reġim ta' Gaddafi. Inizjament prattikament ma tiddejjaq xejn li tistieden awturi li jkollhom x'jaqsmu ma' drittijiet umani u jaffrontaw ċertu inġustizzi. Dan il-festival naħseb jagħti esperjenza unika lil pubbliku. Naħseb jagħti lok li l-letteratura tiġi tinex b'mod differenti għax aħna forsi nimmaġinaw li l-letteratura hija xi ħaġa fuq karta biss, mentri hekk qed nagħtuha l-ħajja qed naraw l-awturi tagħna jaqraw xi tfisser għalihom u huwa wkoll dialogu bejn persuni differenti minn kulturi differenti li anke permezz ta' traduzzjoni nistgħu nifhmu l xulxin ħafna ħjar.
Il-kidba tista' sservi bosta għanijiet, mhux l-inqas ir-riflessjoni. L-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu u Spiritual Development in Schools qed jorganizzaw programm ta' qari, riflessjoni u kidba kreattiva brabta mal-ispiritwalità bħalma naraw f'din ir-rokna. Fil-ħidma tagħna fl-iskejjel biex ngħinu lill-studenti u l-edukaturi jikbru fl-iżvilupp spiritwali tagħhom. Noħolqu diversi inizjattivi illi permezz tagħhom jikbru fl-ispiritwalità fir-relazzjoni tagħhom ma' Alla, magħhom infushom, mal-oħrajn u mal-ħolqien. Dan il-programm huwa mirat għal tfal ta' bejn is-7 u l-10 snin. Is-sessjonijiet jisiru bil-lingwa Maltija imma fejn ikun hemm il-bżonn nitkellmu anke bl-Ingliż. Dan il-programm titkellem ruħna hemm diversi sessjonijiet illi jindirizzaw aspetti differenti bħal l-identità tagħna, l-apprezzament tagħna tal-oħrajn, il-konflitti li jkollna, il-telfiet u l-ħbiberiji, diversi aspetti li permezz ta' stejjer illi ħloqna imbagħad anke jindirizzaw lill-studenti biex jinżlu iktar fil-fond anke fl-aspett tat-talb. Imbagħad anke wara li jagħmlu wkoll dawn l-ispazji ta' talb, hemm ukoll il-proċess ta' kidba illi huma wkoll qegħdin jikbru fih. Allura hemm l-aspett ta' interjorità, meta wieħed qed jikber fl-interjorità tiegħu. Imma wkoll kif ser jesprimu dak li qegħdin jesperjenzaw permezz tal-kidba. Fil-programm titkellem ruħna jsiru diversi attivitajiet fosthom qari, kidba riflessiva, jisir il-journaling, jisiru prayer spaces, jisir taqsim tal-kidbiet li jkunu għamlu l-istudenti parteċipanti stess. Ikun hemm ukoll ħin li nisimgħu lil xulxin. Fl-aħħar sessjoni tal-programm issir ċelebrazzjoni tal-kidbiet li jkunu saru matul l-4 sessjonijiet. Ukoll ikun hemm esibizzjoni ta' diversi journals, finġijiet, riflessjonijiet u anke talb li jkunu ħarġu waqt l-ispazji ta' talb li tfal jkunu esperjenzaw. Ħajkunu mistiedna l-ġenituri wkoll biex dak li esprimaw it-tfal tagħhom ikunu jistgħu jiċċelebrawh magħhom ukoll. L-istejjer li jsibu f'dawn is-sessjonijiet, pereżempju, hemm waħda jisimha Jiena Uniku fejn it-tfal jkunu qegħdin jagħmlu marka tas-suba u jkunu mbagħad jistgħu jikbu dwarhom infushom permezz ta' bank tal-kliem. Storja oħra hija dwar il-luzzu tan-nannu fejn it-tfal provdejnilhom kaxxi tal-kartun biex jkunu jistgħu jidħlu fihom daqs li kieku qegħdin ġol-luzzu tan-nannu. U waqt li jkunu qegħdin fil-kaxxa tal-kartun jibdew jaqtfu u l-baħar huwa kalm. Imma f'daqqa waħda il-baħar jibda jitqalleb u jibda qisu ġej il-mewġ għalihom. U dak il-ħin it-tfal inġalhom jirriflettu fuq xi inkwiet li jista' jkollhom jew xi ħaġa li tkun qed anki tinkwethom f'dak il-ħin partikolari. U nipprovdulhom imbagħad dajjes tal-karti u fuqhom jikbu dawn l-inkwiet li jkun għaddejjin minnhom u fil-kontenitur bl-ilma provdut ukoll wara jkunu jniżlu dawn id-dajjes fihom daqs li kieku qegħdin iħalluhom f'idejn Alla l-inkwiet tagħhom. Storja oħra hija Kastell tar-Ramel fejn hija meħuda f'kuntest lokali, f'post lokali, b'Birzabbuġa u tfal jagħmlu esperjenza illi jkunu għand in-nanna tagħhom, jinżlu jieklu ħdejn il-baħar, ħobż biż-żejt, u mbagħad it-tfal jgħodu jibnu Kastell tar-Ramel, imma f'daqqa waħda tifel minnhom waqt li jkun qed jibni kastell jifraħ fuq ir-ramel, jiġi tifel ieħor u dan il-Kastell tar-Ramel iwaqgħulu. U minn hemmhekk aħna taf inti meta xi ħadd iwaqqalek dak li tkun bnejt tħossok irrabjat u isek tinqala daqsxejn ta' ġlieda. Imma mbagħad noħorġu minnha il-maħfra, sens tal-maħfra. U nistiednu l-itfal illi fir-ramel jiktbu aħfirli, għal aħfirli. Jew bl-Ingliż nagħmlu se fir-ramel ta' sorri. Biex minna dik il-ħaġa nuru illi irdu naħfru dak l-emi li jkun għamilna ħaddieħor. Ġenituri jistgħu japplikaw billi l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu toħroġ is-sejħa dan il-programm u japplikaw permezz tal-website indikata fiċ-ċirkolari stess.
Minkejja xi żelqiet istituzzjonali, ġieli niltaqgħu ma' prattiki tajbin fit-tisħiħ tal-lingwa. Fosthom b'politika lingwistika ġdida infassla mill-Università ta' Malta. It-tim tagħna ltaqa' mal-Professur Godfrey Baldacchino sabiex jitgħallem aktar dwar din il-politika. L-Università ta' Malta dawn l-aħħar snin irrealizzat kemm huwa importanti li tpoġġi ftit bil-qiegħda, ddur dawra mejt u tirrifletti fuq il-mod kif tiddeċiedi bliema lingwa għandhom isiru diversi affarijiet fuq il-kampus. Aħna neżistu f'pajjiż fejn il-Malti u l-Ingliż jeżistu flimkien. Nafu wkoll li hemm ċertu setturi fejn l-Ingliż jintuża iktar u hemm oqsma oħra fejn il-Malti jintuża iktar. Il-kampus tagħna mhux nieqes li jirrispecchja din ir-realtà f'pajjiżna u allura ridna naraw ċertu dettall x'għandna nagħmlu biex l-ewwel nett nirriflettu dan il-bilingwaliżmu jeżisti fil-pajjiż. Però fl-istess ħin napprezzaw ukoll li jekk inti għandek xi ħadd li qed jitkellem jew qed jikteb ma jistax il-ħin kollu jikteb jew jitkellem b'żewġ ilsna. Kultant wieħed irid jiddeċiedi li lingwa waħda tieħu priorità fuq oħra. Aħna Malta bħala università għandna università li primarjament tallem bil-lingwa Ingliża. Dan joffrilna diversi vantaġġi, inkluż il-fatt li aħna ċentru u attrazzjoni għal studenti internazzjonali u anki Ewropej. Mill-banda l-oħra, aħna l-Università ta' Malta, kif tgħid il-kelma, allura ma nistgħux noqsu wkoll nkunu wkoll xempju u xprun għall-apprezzament u l-istudju tal-Malti u dak kollu jfisser li tkun Malti. Ġifieri din il-politika issa allura waslet fi stadju fejn għandna abbozz ta' linji gwida. U l-pass li jmiss huwa li flimkien mal-kollegi tiegħi fuq il-sottokumitat tal-Senat tal-Università noħolqu xenarji differenti fejn naraw liema lingwa għandha tiġi rikmandata f'użu f'ċertu kuntest. L-Università ta' Malta hija l-Università ta' Malta, hija l-unika università pubblika f'pajjiżna b'responsabbiltajiet kbar. U allura l-Malti ma jidħolx biss bħala studju fl-Università, meta nitkellmu fuq l-Università ta' Malta ma nistgħux nirrelegaw l-istudju tal-Malti biss u l-importanza tal-Malti biss għal dawk li huma interessati li jsegwu kors fil-lingwistika jew fil-letteratura Maltija. Naħseb daqstant huwa ovvju. U allura rridu kemm jista' jkun napprezzaw din il-lingwa ġawra li għandna hija fenomenu ta' pajjiż żgħir li għandu din il-lingwa għandna nkunu kburin biha u għandna nużawha u l-Università trid tkompli kemm jista' jkun toħloq opportunitajiet biex il-lingwa Maltija tkun użata u apprezzata anke bħala lingwa li fiha jsir ir-riċerka. Dil-politika se tiġi implementata billi bl-għajnuna tal-abbozz ta' linji gwida li ġaħloqna u d-dettalji li se joħorġu dal-waqt se jkollna diversi xenarji ta' sitwazzjonijiet, ta' episodji, ta' kuntesti fejn allura l-akademiċi, il-persuni fl-amministrazzjoni, anke l-istudenti infushom se jkunu imħeġġa jiddeliberaw, jiddiskutu li ma lingwa għandha tintuża f'dak l-isfond. Qed nerġa' ngħid li dan huma rakkomandazzjonijiet maħniex se niddettaw bliema lingwa għandhom jitkellmu n-nies, din hija xi ħaġa għalija tagħhom. Għandna vantaġġ kbir li aħna pajjiż bilingwali, però f'ċertu oqsma nħossu li ċertu lingwi għandhom jingħataw priorità fuq oħrajn. Malta qiegħda tinbidel. Diġà qegħdin f'sitwazzjoni fejn naħseb 20% bejn wieħed u ieħor tan-nies li jgħixu Malta llum ma twildux Malta. Qegħdin anke f'sitwazzjoni fejn diversi għalliema fl-iskejjer tagħna mhumiex Maltin, mhumiex imweldin Malta. Din hija r-realtà, m'hemm l-ebda ħjien li din ir-realtà se tinbidel fis-snin li ġejjin. Ġifieri naħseb huwa importanti ħafna li kull pajjiż ħares madwaru u jara u jifli liema lingwa għandha tingħata priorità f'diversi ċirkustanzi. Mar-ritmi tal-marċijiet. Fil-festi niltaqgħu wkoll mar-ritmi tal-kelma, b'bosta taqbiliet ikkuluriti daqs l-ilwien tal-pavaljuni u l-lob tan-nar. F'din ir-rokna, it-tim tagħna tkellem ma' Martina Tabone dwar ix-xejriet ewlenin tat-taqbil tal-festi. Ir-riċerka tiegħi kienet dwar it-taqbiliet tal-festi. Għażilt li niddokumenta it-taqbiliet tal-festi tar-Raħal Twelid ta' Ħasdebbuċ. U bażikament it-taqbiliet tal-festi huma kwartini ġeneralment li jitqabblu waqt il-marċ jew fejn il-Knisja li bihom il-partitarji tal-festa jesprimu l-ħsibijiet u s-sentimenti tagħhom.
tkun ħaġa sabiħa tara pereżempju ikun hemm xi ħarqa tan-nar is-sibt ta' xija u mbagħad lada filgħodu ikun laħqu ħarġu b'taqbila biex jew jiftaħru bil-prodott tagħhom jew jitfgħu xi botti lil ta' kontrihom. L-iktar taqbila antika li sibt fil-Kastijaj tmur lura s-seklu 19 meta waslet l-istatwa ta' San Filip għaż-żebbuġ u sibt taqbila biex iż-żebbuġin jiftaħru l-istatwa li kienu għadhom kif ġabu. Ir-riċerka tiegħi xbarta b'diversi modi. L-iktar mod faċli kien li mmur il-gażin, nistaqsi partitarju partikolari li huwa magħruf li għamel daw it-taqbiliet. Tlabtu u kombinazzjoni b'xorti tajba kellu it-taqbiliet miktubin kollha u għaddihom li. Mod ieħor kont imur il-gażin u jkun hemm l-anzjani u jgħidu li t-taqbiliet antiki kont nirrekordjhom, imbagħad iktar moderna tħalt fuq grupp fuq Facebook ta' ħażebbuġ u tlabt lil xi nies jgħidu l-taqbiliet minn hemmhekk. Imbagħad xi taqbila oħra jew tnejn ksibta minn ktieb tal-gażin u oħra mort fl-arkivju. Mod ġenerali huma jkunu kwartini, ikollhom ir-rima mqabża, jiġifieri l-aħħar kelma tat-tieni vers u l-aħħar kelma tar-raba' vers ikunu jaqblu. U jiena skont dak li sibt ikkategorizzajthom f'erba'. Kelli l-ewwel waħda ta' ftaħir, oħra ta' tmaqdir, oħra ta' tifħir lill-patrun u mbagħad oħra li taqgħet it-tmaqdir u l-ftaħir flimkien. Xi taqbiliet huma dawn ta' tifħir pereżempju, bħal kull żebbuġi den ta' ismek hawn quddiemek jien mixħud, Filippin kont u Filippin għadni u Filippin irrid immut. Eżempju ieħor huwa ta' ftaħir. Il-festa tagħna kibret ħafna u għalija ma fadalx qies għaliex bħas-soltu l-pjazza imlejnija b'eluf ta' nies. Xi taqbiliet ta' tmaqdir hija din. Il-ħmara tagħhom xieħed ħafna u t-tela ma titlaħħiex għax il-knisja fil-festa tagħkom bħal San Filip ma tarmawiex. Huma jisimgħu magħhom letteratura orali, jiġifieri li kieku nħalluhom oralment ħajjintilfu dawn għax biex jibqgħu jeżistu jridu jintirtu minn ġenerazzjoni għal oħra bil-fom. Għalhekk huwa importanti li nikdbuhom sabiex jibqgħu ħajjin. Bħalissa hemm proġett għaddej jismu minn fuq l-ispalla u ħdimt ftit magħhom li bażikament lan ta' dan il-proġett huwa li jiġbru t-taqbiliet minn kull raħal u belt ta' Malta sabiex jiddokumentawhom. Għad hemm lokal iktar riċerka sintendi. L-ewwel nies jistgħu jinġabru taqbiliet oħra minn irħul oħra u jiġu analizzati dawk. U mbagħad jistgħu jiġu mqabbla mat-taqbiliet li ġbart jiena u jaraw x'hemm simili u x'hemm differenti bejniethom pereżempju. Jake Kassar huwa karattru kollu lopu fantażija u li jieħu l-missjonijiet tiegħu b'serjetà kbira. U billi Jake Kassar għaddej b'avventura u ma setax jingħaqad magħna għal din l-intervista, it-tim tagħna ltaqa' ma' Clara Zoppardi, il-kittieba li ħolqot il dan il-karattru sabiex jitkixxef aktar dwar id-dinja tiegħu. Jake Kassar huwa il-protagonist ċkejken ta' sensiela ta' kodba bl-istess isem. Huma kodba għatfal iż-żgħar bejn wieħed u ieħor ta' 8-9 snin u fil-fatt Jake Kassar għandu 7 snin. Għalmenu is-sensiela tibda b'Jake jagħlaq 7 snin. Huwa tifel li għadu ma jafx jikteb u jaqra sew, imma l-kodba jħobbhom ħafna u kull ktib li jiftaħ jimmaġina dinja għaliha, jimmaġina avventura. U minn ktib sempliċi tal-pjanti li taqla oħtu u li tagħtihulu għax ma tkunx tridu, da Jake joħloq renju sħiħ. Jisejjaħlu r-renju udit, fir-renju udit hemm dil-pjanta li inventa uli għal-kantofonis u permezz tagħha in-nies jiklu mill-kantofonis u jkunu jistaw ikantaw. U kollha għandhom udit tajjeb, għalhekk ir-renju udit.
10 kodba b'kollox, jiġifieri kull darba Jake imur f'dan ir-renju jew jimmaġina lilu nnifsu qiegħed f'dan ir-renju ta' Re Pankrazju, li fejn jibdew jinqalgħu ħafna problemi għaliex hemm ir-Reġina Fidelia li kontinwament tattakka lil dan ir-renju trid teqirdu. Jisa taħlef li trid teqirdu bil-fors. U Jake Cassar huwa l-eroj f'dawn il-kodba kollha, it-tifel li b'xi mod jisalva kull darba, ħanajdu hekk, jidħol għall-battalja u kull darba jirbaħ. Ħafna mill-idejat jiġuni mid-tfal li nkun qed nagħllem. Dawn il-kodba fil-fatt ktibthom meta kont qed nagħllem f'skola sekondarja ta' Subien. U verament kelli tifel partikolari ħafna. Kienu jdejquh il-kodba, ma kienx ikun irid jaqra u jikteb, imma mbagħad kif tiktib jgħidli miss ħanajlek storja u jibda jivventa l-istorja hu. U minn hemm telqet l-idea ta' dan Jake li ma jkunx għadu qed jaqra l-kliem propju imma jimmaġina l-istorja skont l-istampi li qed jara. Tajjeb li ngħid li l-istatistika turi li s-Subien jaqraw l-iktar kodba mhux fittizji. Ġi mhux il-kodba fittizji, mhux il-kodba ta' avventura, il-kodba immaġinattivi li ma jeżistux. U b'dawn is-sensiela ta' kodba xtaqt nagħmel xi ħaġa differenti b'mod partikolari għas-Subien. Jiġri għalhekk għażilt tifel bħala protagonista biex is-Subien iż-żgħar ikunu jistgħu jirrelataw miegħu u jieħdu gost jaqraw dawn l-avventuri ta' Jake. Apparti hekk, f'dawn il-kodba provajt, fl-imkien ma' d-dizinjatur tiegħi Pier Portelli, provajna nagħmlu xi ħaġa differenti mill-soltu naraw fil-kodba. Il-kliem pereżempju jaqbes mill-paġna l-oħra, il-kliem idur, il-kliem forma ta' kaxxa, u b'dak il-mod il-ktib kważi jsir interattiv. Jiġifieri inti taqra u trid letteralment toqgħod iddawwar il-ktieb sewwa sakemm taqra l-ispiral kollu, jew sakemm taqra il-kliem madwar il-kwadru kollu. U xtaqt nagħmel hekk ukoll għaliex il-video games u l-logħob fuq il-computer dejjem ħajattiraw ħafna iktar l-tfal u ġvera mill-ktieb li huwa xi ħaġa statika. U b'dan il-mod almenu naf għax jgħiduli ħafna, jibbatuli ħafna tfal li hekk jieħdu kost iktar b'dan it-tip ta' kliem kif inhom qiegħed. Fl-aħħar mill-aħħar ma mhux l-inqas ukoll nixtieq insemmi lil Mark Scicluna. Mark Scicluna ħadem ħafna fuq daw il-kodba huwa l-illustratur tas-sensiela kollha ta' Jake Cassar, u anke bis-saħħa tiegħu u bis-saħħa ta' karattri jisom karikatura, u jisom hekk comics, jappellaw ħafna għażar. Din storja li ġrat lili. Mhix ħaġa daqshekk normali li tsalva renju, s'issa ġrat li darba biss. U dakinhar li salvajt ir-renju tar-Re Pankrazju r-raba' kont waħdi. Imma lill-oħti wetta li darb'oħra noħodha miegħi. Biex tifhem sew, irrid ngħidlek xi ħaġa fuq Melanie Cassar, oħti l-kbira. Imbagħad ngħidlek xi ħaġa fuq il-Kamra tal-Kodba u wara fuq ir-renju tar-Re Pankrazju. Imma qabel xejn xi ħaġa fuqi, Jake Cassar. Illum għandi 8 snin. Twil metru neqes ftit, xari nokli żgħar, kulur is-sadit, rasi tonda bħal ballun, ġilda bajda qisni rajċi fatat u ħalq dejjem miftuħ. Qisni qed nistenna bajtra. Hekk tgħidli l-mama. Dakinhar li salvajt renju sħiħ, kont għadni ma nafx nikteb u ma tantx kont naf naqra. Oħti tgħidli li jiena ftit gazzu jew li jien tal-ħabba gozz. Jista' jkun? Melanie dejjem tajjat u tkanta u tiġri u taqbes. M'għandix kwiet mhux bħali jiena tifel kwiet. Għandha xara nokli, żar kannella, imma itwal minn tiegħi, il-ġilda tagħha mhix ċassa għax qisha ħadet għax-xemx. Ikbar minni sentejn u taf taqra u tikteb ħafna. Anke tilab bil-kompjuter taf u lili kemm tagħtini ċans nilgħab ftit. Forsi xi darba toħodha x-xemx u ma terġax iġġibha lura. Issa din l-istorja li se nirrakkontalek ġod kollha sajf ilu. Ħadd ma jaf b'dak li ġara li fuħti Mel, laqas il-mama ma taf. Għax kull meta l-kbar jitlu f'istorja taż-żgħar, l-affarijiet jibdew imorru żmerġ. Issa se tkun taf int ukoll. Nispera li ma tmurx tparla. Ara, jekk qed taqra dan il-ktieb u ħdejk hemm xi ħadd kbir, aqbad u itlaq minn hemm. U jekk qed taħseb li dak li se taqra mhux veru, tista' talaq l-ktieb minn issa u ma tkomplix taqra, għax din hija l-verità.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.